Bl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqlkom minn qalbi l-għodwa tajba, illum il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Santa Ċeċilja Verġni u Martri. Ma tantx nafu dettalji fuq ħajjita, nafu li għexet fis-seklu 3, ġifieri sena 200 u xi ħaġa, u rċeviet il-martirju għal-fidi tagħha. Għexet bħala l-arusa tal-mulej u xekk, u minħabba l-fidi tagħha sofriet il-martirju, tat ħajjita biex tagħti xhieda l-fidi tagħha. U tant kienet popolari fil-Knisja tal-bidu li saħansitra isimha iddaħħal ukoll fil-kanoni Ruman. Hija wkoll il-patruna tal-mużiċisti. U għalhekk illum minn qalbna nitolbu għall-mużiċisti kollha, mod speċjali dawk li joffru servizz fil-knejjes tagħna, kemm hija ħaġa sabiħa, eżis ħuti, bil-kant Santu Wistin jgħidilna li nfaħħru lil Alla għal darbtejn, it-talb tagħna jkun doppju meta aħna nifirħu u nkantaw flimkien biex nfaħħru lil mulej. U għalhekk l-ewwel nett illum nitolbu għall-mużiċisti u nħajjar hekk lil kulħadd kull min imur il-Knisja jagħmel impenn biex ikanta, eżis ħuti, nkantaw mill-aħjar li nistgħu, imma nkantaw mingħajr biża' żejjed li forsi ser nisbaljaw. Mhux hekk, ma noqogħdux nistħu għax dik hija tentazzjoni li nistħu iż-żgħażagħ x'in imorru u hekk fil-night clubs jew inkella fenna fien fil-grounds tal-futbol ma jistħux ikantaw. Allura aħna nistħu nfaħħru l-mulej u hekk kemm ħaġa sabiħa lill-quddiesa nagħmluha ħajja, rridu nagħtu semna l-koll biex il-quddiesa tkun ħajja. U appell lil dawk il-mużiċisti li jistgħu joffru servizz fil-knejjes tagħna biex ma joqgħodux lura milli jagħmlu dan. Hekk biex il-liturġija tkun ta' bilħaq mument sabiħ, mument li jimlina bil-ħeġġa biex ngħixu l-fidi tagħna. Nitħejju kif jisraq għalhekk għal din l-Ewkaristija billi Jeżis ħuti nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijietna. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru, mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħallil it-tajjeb, Kristu ħniena. Int li tidħol għalina mid-imbejn quddiem il-Missier, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejr noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ oħtna Filomena Kamilleri. Nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej ieqaf magħna u bil-għajnuna ta' Santa Ċeċilja ilqa' t-talb li qegħdin nagħmlulek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jiena Ġwanni, il-leħen li kont smajt mis-sema reġa' kellimni u qalli. Mur, hu l-ktib il-miftuħ li hemm fit l-anġlu wieqaf fuq il-baħar u fuq l-art. U mod ħdejn l-anġlu u għetlu jagħtini il-ktejjeb u qalli, hu u bilgħu u jsirlek imrar ġo fik, imma ġo ħalqek jiġik ħelu qasel. Jiena ħadt il-ktejjeb minejt l-anġlu u blajtu, u ġo ħalqi ħassejtu ħelu qasel. Iżda meta kiltu imlieni bl-imrar ġo fija. Imbagħad qaluli, int għandek terġa' tħabbar dwar ħafna popli u ġnus, u wilsna u slatin. Il-kelma tal-mulej. Kemm ħelwa il-weda tiegħek. Kemm ħelwa il-weda tiegħek. Nifraħ fit-triq tal-proċetti tiegħek daqs kieku kelli l-għana kollu. Il-proċetti tiegħek huma l-għaxqa tiegħi huma jagħtuni il-parir tajjeb. Kemm ħelwa il-weda tiegħek.
Aħjar għalija il-liġi ta' fommok milli eluf ta' flejjes tad-deb u l-fidda. Kemm ħelwa l-weda tiegħek, oħla mill-għasel għal fommi. Kemm ħelwa l-weda tiegħek. Il-proċetti tiegħek wirti għal dejjem u mal-għaxqa ta' qalbi. Niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nitaxxa għal kmandamenti tiegħek. Kemm ħelwa l-weda tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħnijiet il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal fit-tempju u qabad ikeċċi il-barra il-bejjija u jgħidilhom hemm miktub id-dar tiegħi tkun dar it-talb iżda intom għamiltuha għar tal-ħallelin. U kien jgħallem kuljum fit-tempju. Il-qassisin il-kbar u l-kittieba u l-kbarat tal-poplu kienu jfittxu li jeqrduh, iżda ma kinux jafu x'jaqbdu jagħmlu għax il-poplu kollu kien mqabbad miegħu biex jisimgħu. Il-kelma tal-mulej it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Madwar 20 sena ilu kont l-Awstralja u kont viċi ma' kappillan u darba l-kappillan għalli storja hekk li laqtitni ħafna. Għalli li riċentament kien hemm raġel li kien jafu li kien ilu 40 sena ma jirfes ġo knisja, kien telef bijet mill-fidi, però mbagħad wara 40 sena kien issa anzjan. Ek reġa b'xi mod jew ieħor irritorna, messitu l-grazzja t'Alla u rritorna hekk irċieva mill-ġdejt id-don tal-fidi jew laqa mill-ġdejt id-don tal-fidi u rritorna u reġa' beda jipprattika. U l-kappillan għamillu mistoqsija. Għallu issa wara 40 sena kan jirdaqsek ma tiġi l-Knisja. X'innu tajt differenti, tafu x'qallu? Ma nsejta qatt. Għallu nnu tajt lin-nies x'en jidħlu l-Knisja m'għadhomx jagħmlu reverenza. Kemm minna eżis ħuti x'en nidħlu l-Knisja, nitfgħu ħarsitna fuq it-tabernaklu u nsellmu lil Ġesu Ewkaristija. Nemmnu jew ma nemmnux eżis ħuti. Hija xi ħaġa li tinkwetani ħafna ħafna lili. Qegħdin ngħixu f'dinja ta' storbju. U ħafna minna ingergru minħabba tant storbju li jeżisti fid-dinja tagħna. Traffiku, eċċetera, eċċetera. U ma noqogħdux attenti eżis ħuti ħan irrendu l-knejjes tagħna postijiet ta' storbju wkoll ta'. Hija b'dispjaċir kbir ngħid li nara ħafna nies ġejjin, ħaġa sabiħa, jiġu ħafna nies hawnhekk fis-santwarju ta' Pinu. Però għal ħafna jiddispjaċini ngħid ma jagħmlux distinzjoni bejn hemm barra u x'ħan jidħlu minn dak il-bib tal-Knisja. U d-distinzjoni nagħmluha meta nerġgħu nibdew mill-ġdejt x'in nidħlu minn dak il-bieb nitfgħu ħarsitna fuq it-tabernaklu ta' Ġesu, nirrikonoxxu li din hija d-dar ta' Alla u ninżlu għarkubtejna kif nistgħu x'hekk. Reverenza bl-irkoppa tal-lemin jista' jkun ninżlu sal-art, jew ninżlu kemm nistgħu. Imma nagħmluha b'fidi, eżis ħuti. Għax dik mhux biex nagħtu qima lil mulej biss, l-ewwel qabel kollox biex naduraw il-mulej tagħna din hija d-dar ta' Alla u l-bieb tas-sema kif jgħidilna s-salm. Ma biex infakru lilna nfusna l hawnhekk daħlin f'post għaddej eżis ħuti kemm minna li qegħdin hawnhekk. X'intħallna l-Knisja llum? Ma li tħallna minn dak il-bieb għamilna reverenza. Issa ma jimpurtax, forsi ħafna minna ma minniex, imma jew niftakru qabel noħorġu. Induru mill-ġdejt lejn it-tabernaklu u nagħmlu reverenza lil Ġesu, nirrikonoxxu li Alla tagħna qiegħed hawn. Jekk Ġesu għamel dan,
fit-Tempju ta' Ġerusalemm li fil-qaddis tal-qaddisejn fl-iktar parti sagra tat-Tempju ma kienx hemm l-Ewkaristija ta'. Laqqas kien baqa' l-arka, kien baqa' l-post fejn kienet l-arka. L-arka tal-paġġo fija kien hemm l-iktar affarijiet eżies li kellu l-poplu Alla. Kien hemm il-manna u xekk reċipjent bil-manna, kien hemm it-twafel tal-ġebel li Alla kien tal il-Mose u kien hemm it-tielet u xekk il-bastun ta' Aaron jew parti mill-bastun ta' Aaron. Fi żmien Ġesu dak laqqas kien għadhom hemm għax fi gwerra li kellhom kienu ħadwhomlhom u kissruhom u min jaf sar minnhom. Imma l-poplu Alla l-post fejn kienet l-arka huwa l-post il-qaddejs, il-post li fih jagħmar Alla. Aħna nemmnu eżis ħafna iżjed minn hekk, nemmnu jew le li hemmhekk hemm Ġesu bil-ġisem, bid-dem, bir-ruħ u bid-divinità bħala Alla u bħala bniedem, veru Alla u veru bniedem nemmnu jew le. Tgħid min jiġi u jarahna kif inġibu ruħna fil-knejjes tagħna, x'jgħid? Jgħid li nemmnu jew jgħid li dawn jgħiduha biss bħalqhom. Wara appell minn qalbi, nagħmlilkom appell eżis ħuti. Ejjew nidraw x'an nidħlu fil-Knisja. Nagħmluha dik ir-reverenza malli nidħlu. U qabel noħorġu u nagħmluha b'fidej. Mena l-ewwel ħaġa li naħseb Ġesu kieku jiġi illum hekk jikkundanna fina aħfru li ngħid. U għal-fatt li kultant id-dar tiegħu aħna minnija isa xi pjazza x'imkien. It-tien il-paroli żejjed fil-Knisja. Eżis ħuti fejn hemm miskiet hemm Alla ta' fejn hemm l-istorbju ma nistgħux nħossu għall-preżenza t'Alla. U għalhekk kemm għandna bżonn noqogħdu attenti biex fil-Knisja diskors bla bżonn ma jingħadx. Qabel ma nitkellem ngħid huwa neċessarju li ngħidha dil ħaġa jew le, mhux neċessarju li ngħidha issa, nistenna u ngħidha wara. Mix-xajt ta' San Ġorġ Preka kien ħobb jgħid fil-Knisja laqqas issellem. Jgħid tidħol u l-konċentrazzjoni tiegħek kien twil-mulej. Hekk kien jgħid San Ġorġ Preka. Issa almenu nevitaw it-tlab lejb eżis ħuti. U t-tielet dak l-imbierek jew skużawni misħut ta' mowbajla. Jiena nara minn hawnhekk tinnota kollox aħfruli u fixkinna ħafna kultant idoq il-mowbajl u min jirrispondih u min jitlaq jiġri barra biex jirrispondih. Issa inti timmaġinak tkun tkellem persuna famuża, min ngħid il-persuna, il-Papa ma nafx mhux ħansemmi plejer tal-futbol li tammirah u ċempillek il-mowbajl u toħroġ tirrispondi stenna ħanmur nirrispondih. Tagħmilha kieku dejk. Ma tagħmel iwa li tagħmilha mal-mulej. Eżis ħuti jew nidraw qabel ma nidħlu fil-Knisja jew nitfuh il-mowbajl jew nagħmluh silent kieku nħalluh fil-karozza aħjar. Xi nidħlu fil-Knisja nagħmlu reverenza sew. U fil-Knisja l-konċentrazzjoni tagħna tkun fuq il-mulej eżis ħuti ta'. Għax nitilfu d-devozzjoni mill-knejjes tagħna. Nkunu tlifna kollox ta'. Nkunu tlifna kollox eżis ħuti. Tlifna kollox. Allura ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej illum. Biex il-mulej Alla ħarsat ma jiġix fina jiġi fostna qiegħed fostna jgħidilna dar jagħmel twar tal-ħallalin. Imma ta' bilħaq min jidħol f'dawn il-postijiet jintebaħ kemm huma postijiet sagri għalina li fihom ta' bilħaq hemm Ġesu Ewkaristija, veru Alla u veru bniedem u aħna nemmnu fil-preżenza reali tiegħu. Nitolbu għalhekk lill-mulej jagħtina grazzja li nħarsu l-qdusija hekk ta' dan il-post huwa konsagrat lil Alla dal-postijiet il-knejjes tagħna ikkonsagrati lil Alla u hekk inġibu ruħna bħala nies ta' fidi fil-knejjes tagħna. Kieġobkom mu bil-bieqfa. Aħna u nagħmlu llum it-tifkira ta' Santa Ċeċilja nitolbu l-Alla li nitalmu minna kif nożżu f'qalbna l-Evanġelju tal-Mulej Ġesu u ma nieqfu qatt mit-talb u l-emil it-tajjeb. Ieqaf mulej mal-Knisja tiegħek jew tallimna l-ħtieġa tat-talb umli biex neħilsu mill-emejjel tad-dlam u nilbsu l-armi tad-dawl nitolbu. Wettaq bil-grazzja tiegħek lil dawk kollha li jiċċaħdu minn kull rabta tad-dinja biex bis-safa, fil-faqar u fl-ubbidjenza lejl u nar
qatt ma jieqfu jitkellmu ma'Alla fit-talbum li tagħhom nitolbu. Dawwal il-fema tal-ġenituri kollha biex jarfu jaraw il-ġmiel u s-siwi tas-sejħa li Alla jagħmel lil xi wieħed jew waħda minn uliedhom biex jimxu wara Kristu u morru warajh kull fejn imorru nitolbu. Sieħeb fil-glorja ta' dejjem il-qaddija tiegħek oħtna Filomena lil ħutna kollha u lil ħutna kollha li ħallew din il-ħajja bil-fidi li ħadu fil-magħmudija tagħhom nitolbu. Ħatkun Santa Ċeċilja ta' eżempju għalina fil-ħajja tagħna ta' kuljum biex inħobbuk dejjem u fuq kollox u kullimkien nitolbu. Min qalbna insellmu nitolbu għal ħutna kollha li jieħdu sem li ma jistgħux jieħdu sem fil-quddiesa fiżikament u allura jsegwu il-quddiesa permezz tat-televiżjoni jew ta' mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali. Niftakru fikom eżis ħutna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Nitolbu għal ħutna li jitolbuna nitolbu għalihom eżis ħuti u għal dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa b'mod speċjali, persuni li għaddejjin xi mument mudlam tal-ħajja, forsi xi mart mentali, jew depression, jew mumenti oħra li jistgħu xekk eżis ħuti hekk forsi inħossuhom qegħdin jafġuna fil-ħajja. Ejjew ma nħollu l-ħadd eżis ħuti ibati waħdu. Huwa dmejjer tagħna li nsara li bl-imħabba tagħna insostnu lil kull min ikun għaddej minn xi mument diffiċli tal-ħajja. Huwa dover tagħna fuq hekk għad jiġġudikana l-mulej. Ejjew għalhekk nieqfu ftit mumenti fiskiet u lil mulej nofru t-talba personali tagħna. Mulej Alla li tista' kollox bl-interċessjoni ta' Santa Ċeċilja ħatina l-grazzja li ngħixu ħajjitna f'din id-dinja fit-tieba u l-qdusija biex meta jasal il-waqt niksbu magħha il-premju ta' dejjem bi Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' l-ilma u nbit ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-mu'minin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-dieli jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Ilqana Mulej Alla tagħna u umli u niedmu quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u dinub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Inresqu quddiemek Mulej dawn l-offerti li aħna llum qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' Santa tal-Verġni Santa Ċeċilja biex ikunu jogħġbuk bħal moġbitek din il-qaddejja tiegħek fit-taqbida tagħha sal-mewt għal imħabbtek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew. Mulej Missier Qaddejs. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex Santa Ċeċilja ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lil kobor tiegħek.
Għaddejs, mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Għaddejs ta' sewint mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn rajħibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqifijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, illum mo speċjali qegħdin nitolbu għal oħtna Filomena Kamilleri. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, Santa Ċeċilja Verġni u Martri u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li ser nitqarblu bihom
għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun fejn. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni. Il-dem ta' Kristu jħaresni. ħanejdulu grazzi bil-qalb l-mulej jiziskuti għal din l-Ewkaristija, nqummu bil-wieqfa, illum il-ġimgħa, nselmu lil Ġesu imsallab li għalih tat ħajjita Santa Ċeċilja u ngħidu bil-qalb nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu. O Alla,
Inti tellajt lil Santa Ċeċilja Verġni u Martri fil-glorja tal-Qaddisejn bir-rebħa tagħha bħala Verġni u Martri. Għamel bis-saħħa tas-sagrament li rċevejna nirbħu bil-qawwa kull ħażen u niksbu l-glorja tas-sema bi Kristu Siedna. Ħanejdu issa tliet Ave Marijiet lill-Omna Marija ta' Pino kif talbitna fġieħ 3 ijiem li l-ġisem tagħha dan fil-qabar u nixtieq noffrihom biss mod speċjali aħna l-Maltejn u l-Awċejn nibqgħu nożżu l-knejjes tagħna bħala postijiet sagri, postijiet qaddisa. Hekk tinsewx tagħmlu reverenza kieġobkom illum u kull xejn nidħlu fi knisja qabel toħorġu, x'in nidħlu u qabel noħorġu u xejn. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejnijek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf d-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.